L-eks kandidat nazzjonalista għal elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Aġus żelaq fin-nieġef meta prova jaqta' kemm Malta se tkun qed tattira fondi għal budget Ewropew għas-7 snin li ġejjin. Fi stqarrija fuq il-profil tiegħu ta' Facebook lura fit-23 ta' frar meta n-negozjati kienu diġà bdew, Aġus sostna li Malta se tattira inqas flus fondi strutturali u ta' koeżjoni minn kemm kiseb il-Partit Nazzjonalista fl-2013. Skont Aġus, għal budget Ewropew 2021-2027, Gvern Laburista kien ser jikseb biss 597 miljun euro fondi strutturali u ta' koeżjoni. Huwa rrimarka li meta dan jitqabbel ma' 786 miljun euro li kiseb Gvern Nazzjonalista fl-2013 kien se jkun hemm differenza ta' xejn inqas minn 189 miljun euro. Madankollu riżulta li fit-tentattiv li jiddefendi l-Gvern ta' Gonzi PN, Peter Aġus żgarra mhux ftit dwar din iċ-ċifra. Dan hekk kif l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej li qatt tinkiseb għal pajjiżna, Gvern Laburista rnexxielu mhux biss jilħaq is-somma tal-Partit Nazzjonalista, fondi strutturali u ta' koeżjoni, iżda jaqbiżha bil-kbir. Fil-fatt bħala parti minn pakkett ta' 2 biljuni u 250 miljun euro, Gvern Laburista kiseb 842 miljun euro fondi strutturali u ta' koeżjoni. Meta mqabbel ma' dak li kiseb il-Partit Nazzjonalista fin-negozjati ta' 7 snin ilu, dan jammonta għal żieda ta' 56 miljun euro. Meta wieħed iqisu wkoll il-fondi allokati mill-pakkett tal-kupru Next Generation EU, Gvern Laburista b'kollox kiseb 934 miljun euro fondi strutturali u ta' koeżjoni, żieda ta' 148 miljun euro meta mqabbel ma' dak li kien miksub fl-2013. Dan is-suċċess irid jittieħed ukoll fl-isfond ta' Brexit li wassal biex l-Unjoni Ewropea titlef it-tieni l-akbar kontribuzzjoni tagħha ta' 75 biljun euro fil-baġit kollu. Dakinhar Peter Aġus appella biex il-poplu ma jibblax l-iskuża ta' Brexit li jistgħu jinkisbu anqas fondi Ewropej. 5 xhur wara, minkejja dawn id-diffikultajiet, Gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela xorta kiseb l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej fl-istorja ta' pajjiżna.